Ryan Kutajjar ta' 37 sena mill-Fgura inżamm arrestat wara li tressaq il-qorti miex li possess aggravat u traffikar ta' droga. Fil-qorti intqal kif l-imputat kien ilu jiġi osservat wara informazzjoni li ġiet mgħoddija lill-Pulizija li kien involut fit-traffikar ta' droga bejn Malta u Sqallija. Il-prosekuzzjoni spjegat kif meta Kutajjar ġie lura Malta minn Sqallija minn tfittxija li saret irriżulta li kien hemm ċenel mal-qiegħ tal-karozza fejn instabu 16 blokka, 7 kilos u nofs kokaina u xi ammonti ta' kannabis. Kutajjar li jaħdem bħala xufier wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Id-difiża talbet għall-ħelsien mill-arrest hekk kif m'hemmx biżżejjed provi u lanqas xhieda pajżana. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Alfredo Muscat oġġezzjonat għal din it-talba u semmit kif dan kien jaqta' kull kuntatt isifer dejjem fil-jum tal-ħadd u jibbukja kollox fl-aħħar mumenti. Il-qorti ċaħdet it-talba għall-ħelsien mill-arrest hekk kif l-investigazzjonijiet brabta ma' dan il-każ għadhom għaddejjin u hemm il-biża' ta' intralġ tal-provi. Il-prosekuzzjoni talbet ukoll għall-ifriżar tal-assi tal-akkużat li ma talba intlaqat mill-qorti. Raġel ta' 33 sena li jismu ma jistax jixxandar fuq ordni tal-qorti inżamm arrestat miex li fost oħrajn b'akkużi ta' vjolenza domestika fuqhom u missieru. Fil-qorti intqal kif kienu l-ġenituri tiegħu stess illi rrappurtawh hekk kif dan kienet jikkawżalhom biża' fid-dar tagħhom stess. Intqal li l-imputat li ilu madwar 20 sena bil-vizzju ta' droga kien jitlob il-flus lill-ġenituri tiegħu. Il-prosekuzzjoni semmit kif il-missier li huwa marid bil-kanċer sofra minn xi ġrieħi wara li ibnu ipponta sikkina lejh. L-imputat wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih u saret ukoll talba għal ħelsien mill-arrest. Il-prosekuzzjoni argumentat li l-imputat huwa finanzjarjament dipendenti fuq il-ġenituri, hemm il-biża' li jkommetti reat ieħor u għad iridu jiġdu xi xhieda. Il-qorti ma laqatx it-talba għal ħelsien mill-arrest u ħarġet ordni ta' protezzjoni favur il-vittmi. Sqalli ta' 18-il sena nħeles mill-arrest bil-kundizzjoni li ma jwettaqx reat ieħor fi żmien 3 snin wara li ammetta l-ħtija brabta ma' ser aggravat minn hostel f'San Ġiljan jumejn ilu. Iż-żagħżugħ inqabad jisraq flus kontanti minn ġol cash tal-hostel li kien residenti fiha mill-kameras tas-sigurtà. Minħabba l-fatt li l-imputat għandu fedina penali netta u l-ammont li seraq mhuwiex kbir, il-prosekuzzjoni appellat għal sentenza minima. Id-difiża qablet ma' din it-talba u spjegat li l-imputat ġie f'pajjiżna brieda tajba u biex jaħdem għaliex is-sitwazzjoni f'pajjiżu mhijiex waħda faċli. Żewġ żgħażagħ ta' 21 u 23 sena inħelsu mill-arrest fuq il-kundizzjoni li ma jwettqux reat ieħor fi żmien sentejn wara li s-sibt qabżu ġo żona ristretta fl-ajruport ta' Malta biex jieħdu ritratt ma' ajruplan. Il-prosekuzzjoni spjegat kif l-uffiċjali tas-sigurtà indunaw biż-żgħażagħ wara li raw xi dawl u ma ġew mixlija u ammettew li daħlu fl-ajruport bla permess u mingħajr kart tas-sigurtà. Intqal li żgħażagħ ġew f'pajjiżna fuq btala biex jiċċelebraw ir-riżultati pożittivi li kisbu fl-istudji tagħhom.